tixtorrib fil-osfi poeti biex mistoqsija li l-om saqsejt. Xini l-imħabba kbira ta' zaza, din it-tweġiba f'qalbi ħassejt. L-imħabba ġom besok jisser, għaġġal il-qalbek u li sejħu l-akkis. L-imħabbi bewsa ħelwa t-soktor, li jimbuttaw xiftejn waqt li jinarqu lajnej u waqt il-qalbi dambar bil-ħerqa u tħoss il-bini jikwu bin-nar. Sew jekk tingħata ċar jew bis-serqa fin-nofs tal-lejla mleqqel tan-nar.